Nistiednek jekk jogħġbok illi tiġi hawnhekk Ejja, xejn. Jiena ħanistiednek għal-ikla romantika jekk jogħġbok. Issa, ħanamlu eżerċizzju mhux ikkumplikat. Mela hawnhekk ħajkonna qisu suġġetti fuq ix ħanibda nitkellem jien u mbagħad inti tkompli miegħi. Xidġu għalija. Le, inti ħatoqgħod il-waiter għax iktar għandek wiċċ ta' waiter. mhux hekk. Ħadd tidħol ġewwa u Sander ħajoħroġ u kull darba ħajkun qed jagħmel azzjoni. Kif jagħmel dik l-azzjoni, eżempju jatas. Aħna irridu fl-azzjoni li qed nagħmlu jiena u inti indaħlu l-tisa ta' Sander ukoll. Tajjeb? Provaw, naraw. Mela, l-ewwel suġġett, sinjuri, huwa tigdem du frejk. Tgiddem du frejk, tajjeb? U ħanibda jiena. Jiena għandi vizzju, ikra. Ħafna. Illi ara x-dizastru ta' swaba għandi, mhux id-dwiefer imma ingerem il-ġilda. Inti x'taħseb dwar Ħażin, hu. ħażin il-namela u ma jidrus bih idejja. X'qatatani ta' Grazzi ħafna. Vera ikra jelżu. Allura inti tagħmel intu ukoll. Allura inti dejjem illi trid tieħu ħsieb. Mhux tkun qiegħda tittamel bħali. Tittieħu ħsieb. Tittamel. Ejja, kellimni lura. X'taħseb fuq Dufrejja? X'taħseb żbieħ? Najja. Mela, hija. Imma inti tkun qed titkellem u battajja. Ħansaqsik xi ħaġa jien, ħanamlu iktar faċli. Dufrejja żbieħ? Alright, ma ċabċifa, sinjuri. Fimta kif titaħdem, irridu ndaħlu l-vizzju tiegħu ma tagħna. U hawnhekk ħanitħattu fuq iż-żaq. Jiena niftakarni meta ma kellix żaq. Imma iktar ma niekol, iktar diż-żaq tifforma. X'tiekol ħafna u mhux tajjeb tiekol. Inti tmur il-ġem. Li nagħmel training. Jiena. Inti x'taħseb illi żaqqi kif tara? Tajba? Le. Le, thank you ħafna. Kemm inti skjetta f'dak Il-verità. Mela x'taħseb Inti warrajt. X'taħseb jekk indawru suġġett fuq ir-remote control tat-television u ibda inti tiddarba fuq Ma ir-remote. nistax. Ma nistajiex. Television, aħna għandna 5 televisions Ma id-dar sajiex. u għandna 5 televisions id-dar għax ommi u missieri Li kellhom kunem, sitt kellhom 6 tfal. Ommi u missieri kellhom 6 tfal, allura ġibna ħafna televisions biex ikollna fiex nedew u ma jkollniex ħafna tfal. Allura għandna xi 20 remote control fid-dar. Senjuri! Brava! M'għandek sense of humor gravi. Id-dum Tajt tikkazajna. nifsita. Għamilli waħda l-ewwel waħda li tajja ta' affaxxinani. Ejjat waħda.